Eżiz aħwa Maltin u għawċin, familja River of Love, madwar Malta u għawdex. Nil-għawkom il-lejla l-massaċi xor mill-kelma talla li nemmen li ħajkun ta' ispirazzjoni u nemmen li ħajkun ta' xu tiftħulu majnejom bilat fil-sens affarijiet li forsi ma femnijomx qabel, ħanifmu maħjar il-lum. Imma għajni tolbu fl-imkien, għajdi talba minn qalbek warajja. Abba missir, għatini revelazzjoni tal-kelma għaddisa tijak. Mule għaddis, grazzi tal-Ispiritu Santu, grazzi li ju jallimni, jmexxini u jurini triq tas-sewa. Mule għaddis, ħanħalli l-kelma tijak, titħol ġewa qalbi, tbiddilni u titrasformani u għattu iktar ma nerġa' nkun iktar l-istess fis-sem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktib ta' Mattew 5. Illum ħan għamel naqa klarifika fuq ċertu kunċett li qabel anka ma jena sirt Kristjan u qabli forsi ħafna minnkom anka ġili intom kontu użajtuh, kontu titkellmu bekk, kontu tħarsu lej dan il-kunċett ek. U l-lum t-ringrazzaw il-Alla li ovvjament fetħulkom għajnejkom u taraw il-verita tal-kelma. ħamorru fi ktib ta' Mattew 5, vers 38. Jina u inti, number 1, itallimna li meta aħna ninterpretaw il-kelma hemm 4 jew 5, hemm ħafna, hemm turrun infatti, imma hemm 4 prinċipji fundamentali biex tifhem l-iskrittura. Tafuhom daw l-4? Suppost tafuhom bl-amment, inni ma nsemmihom daqsxejn, imma suppost tafuhom bl-amment. L-4 prinċipji ma jinbidlu fl-ebda denominazzjoni. Fil-Kattolċi l-istess, fil-Protestanti l-istess, l-Ortodossi l-istess, l-Evangeliċi l-istess, il-Pentakostali l-istess. Jiġifieri daw l-4 prinċipji hemm ara f'interpretazzjoni tal-Bibja meta ngħidulhom aħna il-kelma ermeneutika ġieli smajtuha l-kelma ermeneutika, hermeneutics. Il-kors tal-hermeneutics huwa kors sabiħ ħafna nagħmluh aħna hawnhekk parti mill-Bible College, infatti hemm żewġ lezzjonijiet fuq il-hermeneutics fuq il-YouTube. Isimgħu ma ġvera sbieħ. Imma hemm madwar mill-inqas 12 il-prinċipju ta' interpretazzjoni tal-Bibja. Però għandek madwar 4 jew nsejt kemm eżatt bħalissa, ma għandek daw l-4 żgur li l-Kristjani kollha jaqblu fuqhom. Jiġifieri tmur fejn tmur. Jekk ħajsir żball teoloġiku, wis probabbli għax ħajamlu violation ta' wieħed minn daw l-4. Sewwa? Issa, meta naqraw Mattew 5, u naqraw il-komplement tal-Bibja, imma speċjalment ħanaqraw dal-passaġġ, il-mistoqsija daw l-4 prinċipji għandek dejjem tapplikom. Number 1 hija din. Min qed jitkellem, kulħadd jgħidha, min qed jitkellem. Mela meta inti qed niddiskutu skrittura, niddiskutu passaġġ, dejjem tista' tkun tista' diskutiha ma' qassis, ma' papa, of pastor, apostlu minnu, dejjem tistaqsi min qed jitkellem. F'dan il-passaġġ min qed jitkellem? Ġesu. Amen? Ġesu. Mela Ġesu qed jitkellem. Għaliex dik hija importanti, għaliex inti għandek passaġġi fil-Bibja fejn xi kultant mhux Ġesu qed jitkellem, xi kultant jitkellem Mosè. Xi kultant qed jitkellem Elija. Xi kultant qed jitkellem xi profeta. Tifhem? Allura importanti tkun taf min qed jitkellem. Number 2. Importanti daw l-4 importanti. Number 2. X'inhu il-kuntest? Għaliex inti, meta aħna nagħmlu studju tal-Bibja ermeneutika, ma tistax taqbad il-Bibja tagħmilha tajt li trid int. Tara x'inhu il-kuntest u b'mod speċifiku anzi tkun taf x'inhu is-suġġett, jiġifieri il-maħfra, il-fejqan, id-demonju, l-Ispiritu Santu. Tifhmu? Ħalli inti tkun taf biex inti tibda tinduna ma tibda tistudja u taqra l-Bibja
li jekk inti taħseb li jara hawnhekk hawn kontradizzjoni, le m'hemm l-ebda kontradizzjoni. Jekk jiena llum, ismawni, jekk jiena llum bħala Maltin aħna n-nasejjin ġieli ġed ta' di qabel. Ġieli meta xi ħadd taraħ jikol ħafna tgħidlu iwa kemm int ħanżir. Sewwa? Jekk inti tgħidha f'kuntest ludi dik, da'wa. Qed tgħidlu kemm int maħmud. Unclean actually. Imma għalina ma tfissirx hekk. Għalina tfisser li int qed tikol bla doċċ. Qed tifhem? Mela ma jkun hemmx kontradizzjonijiet, mela min qed jitkellem it-tieni x'inhu huwa s-suġġett. Is-suġġett ta' Mattew 5 u b'mod speċifiku hawnhekk issa ħanitkellmu fuq Mattew 5 vers 38. Hawnhekk qed jgħid Ġesu qed jitkellem fuq il-liġi li grazzi mulej it-tifel tiegħi li kiber li ħafna. Alleluja, Dwayne dalli għamel messaġġ bomba nar il-ħadd li għadda fuq il-grazzja fuq il-liġi isimgħuh. Amen. Mela Mattew 5 u b'mod speċifikament dan il-3 linji 4 linja naqraw, Ġesu qed jitkellem fuq il-liġi. Issa aħna nafu, jiena u inti, aħna maħniex taħt il-liġi. Aħna taħt il-grazzja. Allura Ġesu dak li ħajjejtaw qed jgħidha issa t-tieli punt, it-tielet punt. Pratikament ġettilkom tlieta tilkom mela min qed jitkellem x'inhu s-suġġett, x'inhu l-kuntest, issa lil min qed jindirizza. Hawnhekk Ġesu ma kienx qed jindirizza lal-Maltin, lal-Lawċin, lal-Kattolċi, lal-Protestanti, kien qed jindirizza lil-Lut. Naqbdu għadi? U anke d-disċipli tiegħu li kellu kienu Lut. Qed tifhem? Issa Ġesu ħajjibda jgħallem kif u ġie biex idaħħalhom f'kunċett kompletament ġdid tal-grazzja. Sewwa, kull min għandu l-Ġesu m'għadux taħt il-liġi. Issa daħħalhom f'kunċett f'governanza totalment oħra. Il-poplu ta' qabel Kristu u ta' fin Kristu u anke li hawn illum li għadhom taħt il-liġi, qegħdin taħt totalment kunċett ieħor. Aħna poplu ġdid, aħna ġenerazzjoni ġdida. Għax aħna ngħixu aħna l-poplu tal-grazzja. Amen. Grazzi mulejlu, grazzi mulej tal-grazzja. Halleluja. Kemm minnkom tixqu tkunu taħt il-liġi? Ħattu. Amen. Ftakar mela Ġesu ġi u qed jellimhom issa kif l-affarijiet joperaw fil-grazzja. Wow! Mela li huma dawn mdorrin joperaw fil-liġi. U issa ħajibda jellimhom kif joperaw fil-grazzja. Issa moħħkom hawn. Skont Ġesu fl-istess kapitlu, il-grazzja hija xi ħaġa li tbaxxi l-livell tal-Alla jew tolli l-livell tal-Alla? Tolli. Mistoqsija oħra. Il-grazzja, il-liġi tbaxxik jew tollik? Tbaxxik il-liġi? Għax il-liġi tagħmlek skjaf. Il-grazzja tagħmlek iben. Mela daw għamlu għamorhom jaħsbu bħal skjavi. U issa Ġesu ħajibda jgħallimhom kif jaħsbu bħala uliet. Alleluja. Gloria għal mulej. Thank you, Jesus. Smajtu x'intqal u fejn intqal da? Fuq li ma, la fuq Lavin Malta, la fuq Malta Today, la fuq il-net, la fuq il-TVM, u laqas fuq il-One. Intqal fuq il-liġi. Taf għaliex qed ngħid dal-kliem? Għax xi kultant illum il-ġurnata ċertu ġurnalisti tal-bigilla biex jaħarbu mir-responsabilità ta' xi rapportaw taf x'jgħidu x'intqal. Smajtu x'qalu? Min? Min fejn ġibda dik l-informazzjoni? Min fejn l-ilmiet kwota. Allura jaħarbu jiżgiċċaw minna billi jgħidu għax qed jgħidu hekk min. Tifhmu? L-nuqqas ta' integrità fil-ġurnaliżmu li tiġi nnotata f'pajjiżna. Ma jimportax. Alla qed jara kollox. U kollox jrid jiġi ssortjat u f'poġġu f'postu biex issewwa tirrenja f'isem Ġesu Kristu. Smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna.
li kieku jiena u inti noħduha letteralment, jiena u inti kollha bla snien u kollu omja. Amen? Iġifieri pratikament, mhux letteralment taqla lu għajnu di, ovvjament. U laqqas letteralment taqla lu sninu. Amen? Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tifqulu. X'jiġifieri ma tifqulu? Ġifieri ara ħanejlkom biex ħanejlkom x'ma tfissirx. Għax mill-kontant aħjar tgħid x'ma tfissirx milli tfisser. Mela, kemm hawn minnkom għandkom familja u għandkom it-tfal, olli dikom. Għandkom familja u għandkom it-tfal. Mela, jekk jiena noħodha di letterali taqaflux. Immaġina inti Roman. Jiena ġej jew mhux jiena, ġej raġel fih whatever jinnaf b'xi sikkina f'idejha jew b'xi bomba mill-ajru. Sewwa. Halleluja. U ġej jifqalek il-bib ta' barra u inti dieħel ħajkissillek l-amara u inti għax inti Kristjan tajjeb fil-brackets balalu mhux qed ngħidlek li hekk inti, imma hekk jaħsbu li suppost inti tkun. Sewwa. Sewwa. Inti suppost tgħidlu, il-mole għalli ma naqaflekx mela kompli ħi. Kompli farra kisser. Ara, anzi ħana nġib il-mara wkollha, suppost ma naqaflekx. Mara ejja ħi. Ejja qalbi tiegħi, għax hawn xi ħadd. U pereżu Ġesu qalli ma naqaflux. Ejja ħi, tiġi tfal ukoll. Tfal, hekk jogħġba. Mhux vera kemm tagħmel sens u ħi. Hekk tfisser Ġesu. Hekk tfisser Ġesu jridek. Ġesu kieku vera Ġesu jridek hekk, Ġesu l-iktar wieħed abbużiv fost id-dinja kollha. Jam. Amen? Sewwa. Nixtieq ngħid xi ħaġa fil-kuntest dak li qed jiġri madwarna, u nirringrazzja lil Alla li qed jiġri. Alleluja. Li x-xogħol ta' pastor huwa xogħol ta' raj spiritwali u meta inti tkun raj tal-affarijiet tiegħek mhux mikri ma msejjaħ, meta tara l-lupu mhux taħrab imma taqaflu. Għaliex? Mhux taqaflu biex inti turi kemm inti bully, għax inti għandek merħla x'tipproteġi. Amen? Allora, il-raġel talla vera u l-mara talla vera, jekk ma jkunux mikrija, xogħolhom huwa mhux biss li jiddefendu s-sewwa, imma jiddefendu l-vulnerabbli, il-familji, l-ommijiet, il-missirijiet, jiddefendu tfal, jiddefendu żgħażagħ. U dak huwa xogħol ta' kull min huwa raj midluk minn Alla, imsejjaħ minn Alla. Il-mikri jaħrab. Anzi, il-mikri imur jiddilja magħhom minn wara l-kwenti. Għaw xi ħadd jaqbad xi ħaġa. Amen. Amen. Imma jien m'iniex mikri. Halleluja. Jiena msejjaħ midluk minn Alla għall-glorja tal-Alla. Halleluja, glorja l-Mulej. Mela, imma jiena jgħidilkom biex bniedem ħażin ma tifqolux. Anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq il-ħaddejk tal-lemin, dawwarlu li ieħor ukoll. Ġieli qalulkom di, intom mhux suppost iddawru il-wiċċ li naħa l-oħra. Jiġifieri stenna ftit. Ejja nerġgħu npoġġuha fil-kuntest. Sewwa, Ġesu ftakar il-grazzja x'tagħmilek tollik. Amen? Ġesu daw diġà kienu skjavi. Mela Ġesu li jekk ma ġablekx biex tiġi skjav, ġak biex issir ibn. U taffej tal-lak li u lilek dak kollha li huma ta' Kristu, fl-istess livell ma' Kristu Ġesu fuq il-lemin ta' tron tal-Alla. Amen. Għax jfisser di li jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddejk tal-lemin, dawwarlu l-ieħor. Jekk jagħtilek fuq ix-xeluk tieħu oħra lura. Mela billek ta' tieli fuq tal-lemin ma ngħidlek xejn qed fuq tax-xeluk ħantik karate chop. Daw qed nagħmilha tinstema' taċ-ċajt apposta. Għaliex ħafna jaħsbu
li jiena u inti li aħna Kristjani suppost nimsejħa biex inkunu baħaħi. U baħaħu hu, dak li jaħseb li jiena suppost baħaħu. Jien minix baħaħu. Issek ti tagħmel karriera toqgħod tiċċajta u tiżżufjetta bin-nies għax għandek ħajtek daqshekk vojta bla sens u biex issibna aħfer titoqqal ħadd ieħor għaġġajt. Go for it, tiqafx. Thanks for the advertisement. Grazzi tal-attenzjoni, għara ma tmux tiqaf għax naħu għalli iktar. Halleluja. Ok, ġviri, għaw ħafna li jaħsbu li l-Kristjan irrid isir baħaħu. Irġil, daw kollha li jintkom sont, il-momentu li sirtu Kristjani, sirtu bla. U baħaħu u mu fuq jesiġu. Għaw xaħat baħaħu sal-għazu ma t-sirtu Kristjan? Bħala mentom xobdu l-Bibja. Għara, ħat ma jobdu l-Bibja minnkom xarru għazu. Il-nisa, daw kolla li mimintu sirtu Kristjani, intom sirtu baħaħi u muħdejn isiġu. Għal daw kolla Kristjani li jisimaw l-lum blajnu natalla, u għal dawk li mumiex Kristjani u għet jisimaw mimħabba il-kurzita, grazzi mulej that curiosity kill the cat. Alleluja. Grazzi ta' dawk li għandhom il-kurzita. Tajja, pax il-kurzita tista' salva l ruħek, jek tasal għal-verita. Grazzi mulej. Imma neħki kull kunċett li għax int Kristjan, inti tissir balalu baħaħu u kullħat jaddin fuq razek, ta' ma tfissirx jek, ta' qalbi tiegħi. Isimawni ħani da bl-Inglis. Jesus has called you to be a servant, but he has never called you to be a carpet. Everybody say it. Jesus called me to be a servant, but he never called me to be a carpet. Ġesu sejjaħli biex inkun għaddej, imma mhux inkun tapit. Użon f'moħħik il-kunċett immaġa li inti leader, li inti għandek knisja, li inti għandek familja. X'ħad tagħmel? Darba, ħabib tiegħi, darba John Owens, kont fuq John Owens? Taftarna? John Owens kellu għat għandu, issa żdidulu għax għandu tfal ta' tfal tiegħu. Ma kellu 7 tfal, kollha nafhom, naf minnhom mxud minnhom nafhom bil-ħarqa. Darba meta kien żgħar John Owens. John Owens kien għal-kemm kien fuq tiegħu, imma mid-dera kien żgħar mal-iskola u miskin xi ħadd beda jibbulijah fil-ħajja s-sejba u weġġawh. U da ta' swit Kristjan li kien ma menxi. Mar id-dar, oħtu qarklu, jekk terġa' tiġi hekk, intik xabajin. X'jiġifieri? Għaliex inti le m'għandek qatt tfittex vendetta, kulħadd jgħid ma nistax infittex vendetta. Imma hemm ħafna x'tifhem fuq dal-biċċa xogħol, trid taħfer. Taħfer meta? Walla lil min jaħfer. Lil min jaħfer. Issa jiena kelli f'moħħi qabel, f'moħħi karawetta aktar mill-lum moħħi karawetta, ma qabel kien ħafna iktar karawetta. Sewa, qabel kon naħseb jien li kulħadd ħajsalva xogħol tantu tajjeb u Alla jaħfer. Għawinkom kelkom dak il-kunġied minnkom hawn. U Alla jaħfer. U Alla ma jaħfirx. U inti jekk kien Kristjan mhux ukoll taħfer. Żomma dejjem fil-kuntest. Ma tistax int li l-ħin kollu tiżżuvjetta bil-Bibja tiġi tikkwota lill-Bibja. Tkunx ipokritu għalmenu kun konsistenti. Amen, ma tistax inti dak li inti dejjem tgħid purċinellaġni u ħmerijiet u Mickey Mouse u issa tikkwota lill-Bibja. M'għandek l-ebda dritt. Fisem Ġesu m'għandekx dritt tikkwota l-Bibja jien. U għaxek, infatti fjarx il-Bibja, mhux għalik, il-Bibja n-nies Alla, mhux għalik. Int mhux Alla. Amen. Amen. Mela. Allura issa, meta jiena bdejt naqra l-iskrittura, stenna ftit Alla mhux dejjem jaħfer.
Jom kella nistgħu ngħiduha bil-mod, bil-kontra. Alla tiġa ħafer lil kulħadd. Imma xorta l-maġġoranza ħajmorru l-infern. Mhix nifhem ta' la huma diġà maħfura kif ħajmorru l-infern. Issa narawha fl-Iskrittura. Sewwa għax din oħra mid-bażwira li ħafna Maltin li jaħasra ġew imqarqgħu żvijata li ma ġewx malma l-Iskrittura vera xtejn li għax minna li huma xhuma Malta u rashom mistrieħa li ħajmorru l-ġenna xi wara kollox tagħmel għalli jaħfillek ta'. U Alla jħobbok kif int. Alla jħobbok. Ma meta tasaqlek ma jħallikx kif int. Ibidlek u jitrasformak. U Alla jħobbok imma ma jħobbx kollox. Amen? Anzi jekk xi ħadd jagħdik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu li ieħor ukoll. U l-min ikun kapaċi ikun irid jitellek il-qorti u joħorlok il-libsa, ħallih ukoll il-mantar u mullej darek arwin bil-patata barra. Mhux veru jekk Ġesu qed jgħidilna. Ejja nagħmluha letterali di. Ta' min jixtieq li jagħmilha letterali. Mhux hekk tfisser. Mela inti ħadd l-ġlek. U mbagħad irid dik il-flok ta' taħt, idik il-qalsit u qalsit ta' taħt ukoll. X'jiġri? Mhux hekk għallek Ġesu, titobd il-Bibja. ħanara kemm inkom ħatibqgħu Kristjani wara lejla. Qed tifhmu il-bniedem korrott ħażin kif jipprova jgħawweġ l-Iskrittura u jipprova jikkundanna u jattakka kbija. Ara l-ipokrizija sfrenata li ġejja minn l-infern. Imma bil-forsi ġejja minn l-infern għax huma uliet l-infern. Amen? Mela il-grazzja li Ġesu ġej jagħti u joffri imma ħafna jibsquha, joffri ilek imma ħafna jibsquha. Sewwa, mhijiex biex inti min itik daqqa ta' ħarta iġġiblu l-marta kullu li dak biex jagħtihom ukoll u ddawwar letteralment wiċċlek biex kompli tagħtih. U laqas biex min jisirqek tkompli tgħidlu laqsaq il-karozza ħu l-garaxx ukoll magħha. Ħajkollok fejn poġġija. Sewwa. Mela għaliex? Għati lil min jitolbok u ddawwar spallek lil min ikun irid jisselef minn għandek. Okay. Mela dal-passaġġ li Ġesu qed jitkellem lil nies taħt il-liġi li qed jitkellem il-kunċett huwa kif topera kif il-liġi kienet miktuba, imma Ġesu qed jgħallimhom issa li aħna rridu noperaw bħala l-Misier. Bħala l-Misier. Issa xi ħaġa interessanti fil-ludi għandi bżonn raġel ħdejja. Ejja law tittiġi inti broda. Ejja ħdejja siebi. Le, ma tiġi. Ejja Mario ħdejja. Mario, ejja law. Ejja law, brada. Issa, xi ħaġa interessanti. Għalhekk importanti li meta aħna ninterpretaw il-Bibja, trid tkun taf il-kunċett ta' fliema ħsieb Ġesu qed jgħidu. Amen. Mela jekk jiena ma' Mario innotaw inti. Ħa nagħmilkom naqgħa drama, tidu naqgħa drama? Sewwa jiena kont mort l-imtada. Alleluja, għalhekk itallim mhix vera ta. Vera mort l-imtada, ma mhux għalhekk itallim. Anyway, inti rajt xi raġel xi darba jiġġielidek? Jew raġel ġamet ta' ponġo iċċek u jsabtek dak li. Inti rajt xi raġel jiġġielek? Inti rajt xi raġel jiġġielek? Jekk ma jkunx wieħed konfuż. Qabduha fil-kuntest tal-kultura u tal-liġi dejta. Għax this is powerful. Għax inti ma taf l-ebda raġel li tik taqqa ta' ħarta. Raġel jekk jiena jitlali kemm minnkom ġiltu ma xi ħadd. Irġiel, nisa wkoll tabbil xi ħasej. Sewwa. Kemm nabodok?
Make. Raġel jiġi puppalek sidru, jew zaqqu. Sewwa? Naf jimbuttak u jtik xi daqqa ta' pon, mela minn fejn ġi dal-konċett, ejdu l-irġiel, come on. Issa suppost għandna bħal Kristjani ma stawx iġġieldu, Mhux qed ngħidlek ma tistax iddefendi ruħek. Ma tistax tiġġieli. Sewwa? Ejli li ma raġel intom xi darba rajtu jiġġieletik. Rajtu xi ħadd imda xi ma rajt il-ħal. Anka bil-kemm mara ħseb wara raġel. Sewwa? Allura issa meta inti għandek Ġesu qed jgħidlek min dik daqqa ta' ħarta fuq il-lemin, in the right, il-lemin fejn jiġi, brother. Il-lemin. Il-lemin. Sewwa, dakinhar inti biex dik daqqa ta' ħarta fuq il-lemin, ma setax itielek billi taxxelluk. Bil-fors bil-lemin irid itielek. Għaliex? Għax biex xelluk ftakar dakinhar ma kellhomx softeners, ma kellhomx xejdulhom il-kumpanija. Xejdulhom x'tixtru intom. Ma kellhomx, dakinhar ħafna mid-drabi kienu letteralment kienu jagħmlu kollox bidejhom. Mbagħad jagħmluh pasta. Ma kienux jagħmluh pasta imma veru bidejhom kienu jagħmluh. Allura mbagħad bis-serjetà ngħidilkom kienu jimsħu kollox bidejhom u mbagħad jinħasslu. Le vera. Infatti il-lit ix-xellugija fil-lut it's considered the unclean hand. Il-ħalit maħmuġa. Għalhekk ismawni. Jekk xi ħadd titik daqqa sewwa b'din il-lemija u ikun iddiżonorat. Jmur kontra l-liġi. Ftakar qed nitkellmu magħluk taw, jmur kontra l-liġi. Jiġi ddiżonorat, jiġi stmellat. Min itik daqqa bil-lemin issa? X'ħaġa interessanti inti. Biex tagħti daqqa tal-lemin, hekk irid intielek. Issa Ġesu għadjelek dawwarlu wiċċu l-ieħor. Issa waħda. Once li intielek hekk xi ħadd itik daqqa tek. Sewwa? Lilek qed iġibek fil-kuntest ludi daqsu. Qed nitrattak daqsi. Qed nitrattak li inti daqsi, ġibtek daqsi. Ġifieri kważi qed nonorak. Meta ndawwar idejja biex xelluk, li inti biex iddawwar idejk tagħmel hekk, u mbagħad tagħtiha hekk. Sewwa? Il-kuntest dak xi jfisser hija li inti jekk għamiltek il-dak il-persuna ġibtu fuqu. Ġibtu fuqek. Fil-kuntest ta' kultura ta' unur. Jekk Ġesu qed jgħidlek jiġifieri, jekk xi ħadd dik daqqa ta' ħarta fuċċek, dawwar wiċċu. Ħalli inti lilu you outdo him with love or make him feel that you are superior. U ġelu tħossu li inti superiori. Issa l-istess ħaġa Ġesu jitkellem fuq il-mantel. Meta xi ħadd joħodlok xi ħaġa fil-kultura l-udejja irodlok jekk inqabad 7 darbit aktar il-ħallil. Però Ġesu qalilhom jekk jaħdulek il-mantel jew għatjhom il-qmis ukoll. Xi tfisser mela jekk inti di hija reverse psychology. Kemm ġieli smajtuha di reverse psychology? Ara jekk tridu tfal tagħkom jobdukom, if u għajdulhom tikkolx ħelu. Li jibdejduhom ara. Kol ħelu mela, kol ħelu ħassir isek baga, kol ħelu, ħalli għawlek sinek kollu sok, ħallu ħanġiblek, ha. U tarek kim social ħelu. Il-bniedem
qed jitolbok lira, jiġifieri qed jipprova joħodilek għax mhux qed jitolbok f'xi favur, imma tipprova joħodlok lira u inti tgħidlu ħantik tnej. Ġibtu inti lilek inti ġejt superjuri fuq. Dak huwa l-kunċett ta' dawwar wiċċek. Mhux bil-kontra ġifieri oqgħod balalu u isek baħaħħu u ħallu kulħadd jagħmel li jrid bik. Ma tfissirx hekk. Far from it. Ftakar Ġesu Kristu huwa l-istess il-bieraħ u llum għal-dejjem. Fit-tieni Korintin kapitlu 10 vers 5 u fl-ewwel Korintin x'tgħidlek tgħidlek li Ġesu Kristu kien il-blata li kien jimxi warahom. Min kien il-blata fit-Testament tal-Qdim? U min kien? Alla. Mela aħna nafu li Alla ma jitbiddilx li fit-Testament tal-Qdim huwa l-istess tal-ġdid. Imma aħna tallimna li t-Testament il-ġdid Alla tbiddel. Ma tbiddilx. Għax aħna ħafna drabi ma konniex imtellajn malma l-iskrittura. Allura jekk inti xi ħadd jiġi jipprova jisraq li b'xi ħaġa jiena, ngħidlu daqshekk fil-bżonn, ħu iktar ħa. X'ħajħossu da? Kif ħajħossu? ħajħossu ħażin. ħajħossu li vera waqqajtlu u nuglu. Allura simgħu, xi ħaġa interessanti. Ġesu li ġab il-messaġġ tal-grazzja ma ġabx biex ibaxxik, ġab biex jollik. Li inti meta inti tagħti iktar milli xi ħadd qed jipprova jħodlok, inti tgħidlu inti lili ma tikkontrollanix. Inti lili ma tistax tinfluwenza li ħajti, twaqqafni b'xi mod, anzi qed turini li inti għandek bżonni kważi kważi. Inti għandek bżonni. Inti għandek bżonni. Għalhekk, thank you bro. Alleluja. Qed tifhmu aħwa? Mela li jiena u inti msejħin biex inkunu tapit, insa. Issa, però Ġesu qed jgħid ukoll hemmhekk f'dan il-passaġġ, qed jallimna li aħna m'għandna qatt nieħdu vendetta. Mhux qatt ma tipproteġġi lil wiedek, għax kun balalu, Aħna qed ngħidu jekk xi ħadd jgħajrek birku, itlob għalih. Mhux qed jgħidlek jekk xi ħadd jiġi jipprova jisirqek, iftaħlu l-bieb u għadna u ħallilu l-mara waħda. Tifhem? Jiġifieri hawnhekk Ġesu qed jgħalmek kif inti tista' topera fuq liġi, fuq livell tant superjuri, li dak li jipprova jaħseb li ħajprova jisaqlek xi ħaġa, ħantek iktar. U tbelħu, jibqa' blak li. Jibqa' blak li. Issa, il-konċett li ieħor ta' u Alla jaħfillek. Mora fik tib tal-Proverbi. Il-di skrittura. Proverbi 28. Qed tieħdu pjaċir. Tallimtu xi ħaġa? Li jiena nimxi bl-imħabba miegħek u li jiena ma nirratiljax għax qed nurik li jiena superiori minnek. Issa tgħidu li allura passa l aħna meta xi ħadd meta il-ġustizzja fejn tidħol. Il-ġustizzja għalhekk Alla appoġġja l-liġi fil-Ktieb tar-Rumani kapitlu 13 tgħidlek Alla appoġġja l-liġi biex jiddefendi il-ġust. Issa, ħanilkom xi ħaġa oħra aħwa. Xi ħaġa interessanti, ma' min m'għandux il-Kristu, diffiċli timxi miegħu jekk mhux bil-liġi. Il-bniedem li m'għandux il-Kristu l-liġi biss jifhem, ma jifhimx il-Grazzja. Il-bniedem li m'għandux il-Kristu mhux ħajfhem mal-Grazzja. X'jifhem? Il-liġi. Bella ħalli l-liġi taqbeż għalik. Amen? Maħuk! Jekk hija jitneb kontra tiegħi 7 darbit u 7 darbit jiġi jitlobni maħfra. X'għandek tagħmel? Taħfillu kull darba li jiġi jitolbok maħfra. Allura mela ma naħfillux jekk ma jitlobnix. Ħfirtlu int minn naħa tiegħek biex inti tkun ħieles, imma huwa duħati. Huwa duħati. Il-biċċa xogħol hija djara, hemm żewġ veritajiet.
Ġifieri, vera li Alla ħafer il-kulħadd diġà mill-punta da vista tal-Alla fuq is-salib. Iva, meta ngħidu ġifieri Alla ħafer ġifieri, il-maħfra diġà offruta lil kulħadd. Imma dak ifisser li issa awtomatikament kulħadd maħfur? Le, il-maħfra taċċetta. U taċċetta billi tirripentja. Kelma mawġa dik bil-Malti. Tindem hija l-kelma ismawha metanoia. Kulħadd jgħidha metanoia. Ġifieri, il-bniedem li ma jindimx, u ħafna min-nies ma jafux tfisser kelma tindem, jew il-bniedem li ma jkollux metanoia li ħafna xorta waħda mhux ħajfmuha, mela il-bniedem li ma jbiddilx femtu u mill-kompli għamil il-ħmiċ u l-korruzzjoni u l-muqżizat u l-siksiħat u l-żis u jgħid minn flok xin għandi l-libertà tal-espressjoni, ma jdispjaċinix. Mela kompli għaffeċ, int m'intix maħfur. Jekk tmur dak id-dnub, ħatmur fl-abbissi tal-infern. Imma Alla tiegħek biex dejjem jaħfer. ħafillek immin tibbalalu u bżaq tal-maħfra. Għax il-maħfra tibda todlok 1, 2, tibda todlok taf meta? Meta inti tindem, iddawwar ħajtek, iddawwar femtek u tgħidlu mulej jiena ħandawwar ir-rotta ta' ħajti. Ħaniqaf minna minn dal-ħmiġ. Ħaniqaf nimxi f'dan id-dnub. Grazzi mulej nilqa' l-maħfra tiegħek. U l-mulej jgħidlek jekk inti xmil il-bot, jekk inti 10 mil il-bot, jekk inti xamil dnub daqsek, dnub daqs dinja, il-moment li inti dort, ħassib il-Alla warajk. Halleluja. Grazzi Ġesu. Proverbi kapitlu 28, vers 13. Min jaħbid ħtijietu ma jiksibx ġid. Nistaw nejdu għaw koldi, min juskuża d-nubieċu ġviri? Kemm hawn Maltin jiskużaw d-nubietom? U mhux kulħadd hekk jagħmel. Mela għamel bħal kulħadd. Għalkemm hija gidba faħxija, tax mhux vera kulħadd hekk jagħmel. Qed tifhmu? Mela min jaħbid nubietu jew jistqgħod jiskuża d-nubietu? Għara, għanajdilkom, li ma dnub ħajtfak l-infern? Id-dnub li jint mandek xendima minnu. Jina raġel tajjeb ta' jien ma noqtol il-ħat. Imma mandi bittuċ tiġinej li liġi l-fellowship għax jina raġel tajjeb. Sewa, għat ma ninsija, darba mara għart li jina raġel tajjeb taf kamu tajjeb. Għart li ma jidaj, għart li jmurru xopp il-baru għat jixrob u jpajjeb. Tala tajjeb mela. Mela ħażin xikun. Mela tajjeb jidaj balla. Imur il-bar jisker u jixrob. U jpejjeb. U tajjeb. Tajjeb għal-ħruq. Għattif muħwa. Għara kemm aħna jħassra l-bniedem kemm u blaħ. Maħna ma nafux jitfisser tajjeb ta' għax wieħed bissem tajjeb. U se kemm tintaqa' miegħu għadek laqqas xammejtu tajjeb. Kemm minn komunistament kontu taħsbu li intom tajbi qabel ma ntqajdu ma' Kristu. Uġi interessanti. Mela qabel ma tintaqa' ma' Kristu, taħseb li ntajjeb. Kif tintaqa' miegħu tibda tidduna kemm int midneb. Bil-kontra. Mela l-midneb jaħseb li hu tajjeb mingħajr Kristu. Inti tintaqa' ma' Kristu u tinduna kemm int ħażin. Imma l-biċċa xogħol, inti qiegħed fissew għax il-bniedem li jinduna li għandu marda jista' jfittex il-fejqan. Il-bniedem li għadu marit u jaħseb li għadu b'saħħtu huwa marit ħafna. Alleluja. Mela, min jaħbi ħtijietu ma jiksibx ġid. Imma min jistqarrom u jaqtaħħom jaqla l-ħniena. Mela mhux imma la jaħfer. Kemm skuża skużani mhix dawa ma ħanejda. Kemm skuża bażwija. Tista' tgħidli min qed jgħalmek dan id-bażwir. Min qed jgħallimkom dan id-bażwir? Ma dik dawa bażwir. Sewwa, għadaqs kemm isir ħmix fuq it-television u ma tgħidu xejn u ċaw tputit u bieħ u toqgħodu tqulhom
u tħallsuhom. U tidu tkollu tħallsu għalih għad nobietkom jekk ma tindmux. Sewwa. Help us, Lord. Amen? Isimgħu għadi. Mela, morru fi ktib tal-Atti kapitlu 2. Qed tieħdu pjaċir eżaħwa. Qed tifhmu differenza. Ara, il-maħfra hija dejjem hemm għal min jindem. Ara, xi kultant jiena nintaqa' maħwa li pereżempju jkunu ilhom ma jiġu l-fellowship. Jgħid li passer jew tgħid li passer ma nħossniex denja li niġi għax qed naffeċ. Lesi tindem. Iva, naqsek. Dan. Naqsek Alla huwa kbir tajjeb fil-le. Naqsek Alla huwa kbir u tajjeb. Kemm hawn minnkom intom li intom qegħdin parti mir-River of Ravillum li doqtu tjubija tal-mulej u xi darba kontu kelkom lanzi ta' minn hawn sawdex kontra River of jew kontra tiegħi. Olli idejkom ħanar. Amen. Bosta minnkom. Għaliex kif ġabkom hawn Alla? Kif ġabtuha? Li kieku Alla kien Alla ta' vendetta, kieku lilkom l-ewwel li kien enaħkem in-nofs. Imma Ġesu ġi għal-ħżina, ġi għal-midinbin. Imma hemm midinbin u hemm midinbin. Ara hemm żewġ tip ta' midinbin. Hemm midinbin imħassra u hemm midinbin tajbin. X'jifieri? Tiftakar fi-Skrittura tgħidlek l-anġlu mis-sema xandru paċi fl-art u l-bnedmin? Għal dawk li intom qed taraw dal-programm. Jekk inti mimli odju, ħmieġ, żies, m'intix tarida tajba taħija. X'tista' tagħmel? Mhux tindem? Jiena kelli nindem. Kull min resaq li Kristu kellu jindem. Ħadd mu ħajsalva għax jien tajjeb, insalvaw għax hu tajjeb. Imma Alla ħaġa waħda jirrekjedi minnek u milja ruħek. Baxxilek innifsek. Tolix għax isabtek. Imma jekk titbaxxa jallik. U min jitbaxxa quddiem Kristu, Kristu jallih miegħu. Alleluja. Atti 2. Mela, meta ngħidu maħfra, iftakru fl-Lewqa kapitlu 24, ħalli ma nafx forsi ma jkunx ħin, Ġesu jgħidulhom morru xandru il-maħfra ta' dnubiet. Għamilna messaġġi fuqhom dawn. X'mar jgħidulhom? Aħwa! Maltin u ġejt ħablu x'raskom kollox maħfur u komplu business as usual. Hekk għallhom Ġesu morru xandru. Għax għandu kun hekk jaħsbu ta' ħafna Maltin li ġandar Ġesu. Aħwa! Jiena diġà għandilkom il-maħfra ta' dnubietkom. Imma trid tindem. Dur minn triqatek, minn l-għawil ħażin tiegħek. U għaraf kemm Alla ħenna għalik minn flok ikkundannak u tefak rasek l-isfel u saqajk il-fuq bil-patata barra l-infern. Ħenna għalik. U metu mingħajr ħwejjeġ fuq is-salib. Għax Skrittura tgħid li Ġesu miet fuq is-salib mingħajr ħwejjeġ. Fil-films hawn min teologi naf li fil-films naraw biċ-ċaruta. Imma hawn min jemmen li Ġesu letteralment ġie mneżża minn kollox biex jiġi l-aktar mod umilja. Issa, meta btibda tifhem kemm kienet kbira l-ħnina tal-Alla għalejk, tibda tifhem għaliex il-ġustizzja u l-kundanna tal-Alla ħadkun kbira lejn dawk li jobsqu lill-libnu. Għaliex ħajmorru ħafna l-infern? Għax Alla ħajonora d-deċiżjoni tagħhom. Minu l-infern u minu fitrutu l-infern mhux għax Alla ċaħadhom, għax huma ċaħdu lil Alla. Alla Ġesu Kristu ġi imut għad-dinja kollha. Imma maġġoranza ħaj jintilfu. It's not a very nice thought. Lord help us. Atti 2.
vers 38. Anzi, minn vers 37. Dan il-klim, mela da Pietru beda jxandrilhom il-Vanġelu, li semaw laqtilhom qalbhom u qalu li Pietru l-apostli l-oħra, l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna. U Petru weġibhom, tħabblu raskom xejn, kollha kemm inkom salvati. Anke jekk ma temdux f'Alla, Alla jemmen fikom. Għax darba wieħed miskin hekk qal fuq xaraba. Il-mulej jaħfillu. Forsi minn dak iż-żmien law ġif sensi. U nidem. Għax dak Vanġelu tad-demonju. Dak mu Vanġelu xejn. Dak Vanġelu ieħor. Mu Vanġelu xejn. Isimgħuni, jekk jiena ngħidlek Alla jħobbok imma tista' tagħmel li trid, lilek jiena kif tgħidha bl-Ingliż? I corrupted you. Imma korrompejtek naqra differenti bil-Malti. Ħassartek. Ħassartek. Aħna biex inti kollok tifel u tifla u tellaħħom mara u raġel, mhux konfużi. X'tallimhom? Għamel li trid qalbi għax inħobbok. Hekk tgħidilhom. Jekk inti tħobbhom, Ġesu x'jgħid? Il-missier iħobb lil min jiddixxiplinah għax iħobbu u qed irawmu bħala wieħed minn uliedu biex jaqsam miegħu il-qdusija u l-glorja tiegħu. Indmu! Għal darbora dik il-kelma indmu, jiena għax nifhimha llum nista' nifhimha. Imma ħafna ma jfhmuhiex. Ħafna minnkom tifhmuha. Meta Pietru, meta l-Vanġelu jiġi mxandar, inti l-ewwel ħanilek darba Billy Graham kien qal ħafna affarijiet sbieħ, ma qalek. Qal before you get someone saved, you have to help them first gets lost. Qed tifhmu xi diffieri għamilniha fil-Bible College tal-Evanġeliżmu. Għax ħafna jaħsbu li huma tajbin, m'għandhom bżonn nisalvaw, m'għandhom bżonn il-flesh, m'għandhom bżonn il-bibjena tajjeb kif jien. X'tajjeb kif jien? Inti mitluf, taf li mitluf. Taf li hemm is-sentenza tal-mewt, tal-kundanna u tal-infern fuq rasek. Taf li inti midneb. Taf li inti mbagħad tibda mela l-ewwel tiġibhom ċertu nies insel li huma mitlufin. Mbagħad wansi jindunaw li għandhom mitlufin u li bis-saħħa tagħhom ma jistax jisalvaw. Mbagħad jiġu f'sensjhom u għandi bżonn insalva. Allura meta jiġi f'sensih il-bniedem x'jiġrilu? Idur Salvatur. Biss, wieħed biss. U jsalva. Il-bnedem jaħseb li huwa tajjeb, qatt ma jsalva. X'qatt ma jaħseb li għandu bżonn salvatur. Amen? Halleluja. Mela indmu Maltin u għawċin. Dawk li forsi għadkom ma fimtuix di ħad ifmu blajnu għatalla. Trid tindem, titbiddel femtek, tiġifieri minn triqatek fejn inti sejjer tiddu lej Kristu. U m'hemmx triq oħra. Dak mhux kliemi da. Alla Elija tista' tiżżoffja t-tabbija kemm trid. Sewwa, anzi nirringrazzja lil dak li għamilli dak l-artiklu u għal darboħra reġa' poġġa Riverovla fuq il-quċċata tal-news. Glorja lil mulej, halleluja, għax ix-xitan qed iħallas għal kontijiet tal-advertisement. Glorja lil mulej. Thank you Jesus. Min jaf kemm hawn min jikbi biex ikollu ismu l-kumpanija ta' ismu l-isem tal-kumpanija tagħhom tidher x'imkien. Aħna ħin kollu fuq il-gazzetta fuq l-internet koll. Glorja lil halleluja. Thank you Jesus. Man, glorja lil mulej. Halleluja. Jiena mhux ma jdej. Onestament, ma jdejqunix dawn l-affarijiet. Ma jdejqunix dawn l-affarijiet. Għaliex in-namus fejn taraħ jattakka. Id-dawl. U x'jiġri meta jmiss mad-dawl? Sound effects. Ma nafx li ma pastor ieħor ġew Malta joqgħod jagħmilhom sound effects. I'm gonna charge you extra for that. ċajta ovvja, għaxaw minn jgħidu, maħna, għedi tlobu bil-flus, moħħu bil-flus, moħħu bil-flus, moħħu bil-flus. Imnalla tkun enta xaqqasna għaddikiku. Kemmu kbir il-mule. U Pietru għagġibom intmu.
U jitammet kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu mela tittamel xi ħaġa. Trid temmen. Tittemmen il-Vanġelu. Trid iddur bħajtek lejn Kristu. Trid tirrealizza li int midneb. Umbagħad tinħafer jew nkella l-kelma propja għax la tiġa offruta, umbagħad il-maħfra tibda tgawdija. Sewwa. Mela kull min ma jindimx li għadek m'intix maħfur. Le m'intix. Allura inti ma taħfirlhom, jiena naħfrilhom għax inħobb jien lili. Għax meta jiena naħfir il-għaduwa tiegħi, taf xi jagħmel Alla Kristjan lilni? Tħalli l-ħadd iwaqqak fil-livell tagħhom. U ħadd ma ħajrnexxielu, allura qed naħfirlek on credit. Għal dawk li artikli li ħatamlu x-xahar id-dieħel, grazzi bil-quddi. Halleluja. Għal dawk li ħatamlu artikli fuq River of Love ix-xahar ta' wara, grazzi bil-quddi. Ara ma tmurx tumissjaw xahar, Halleluja. Thank you, Lord. Naħfrilkom mela, let's go. U għal dawk li jgħodu jizzofjettaw bija. Gloria għal-mulej. Thank you, Jesus. Fejn taqbżu l-lajn, hemm il-liġi. No problem. Mhux għax neħu għalija, hemm il-liġi. Għax hemm kunċetti ħafna oħrajn minn ġast tieħu għalik. It's not just għax neħu għalik, jiena neħu għalik. Inti rajt xi darba il-xi ħadd. Ara ħani, jiena hekk narhom l-affarijiet, ħanilek kif narhom. Mela, meta inti tkun f'tiġrija u inti tkun ta' quddiem u qed tirbaħ it-tiġrija, xejn dak li qed hemm wara huwa relevanti għalik. Issa jaqbdu mem u jagħmlu mem għalija. Ħa nagħmellek in-naħa l-oħra wkoll. Thank you tal-memes. Thank you, Jesus. Halleluja, gloria għal-mulej. Halleluja, nagħmilkom xi ħaġa oħra? Ħa nagħmilkom għal-mim oħra. Toġbok dik il-mim, ejdu li u nagħmililkom. No problem. Alleluja, taħseb li nnuħu għalija, Sur Evarist Bartolo. Taħseb li nnuħu għalik. Nitlob għalik iva, ma mux nnuħu għalik. Imma għot attent, għax inti persuna influenti. Alleluja. Halleluja. Anyway, gloria lil Ġesu. Mela jritu kuna minn dima. Amen, aħwa. U meta l-bindjem jirċivi l-indima, jirċivi l-maħfra. U meta tirċivi l-maħfra, tinħeles. Ħan nispiċċa b'di. Winners never take note of losers. It's always losers who attack winners. We are the winners of this vision. We are the winners of this vision. Hallelujah! Jesus! Ayan, bil-wif aħwa. Kulħat jaqbad il-Bibja fidej, ħanibdaw messaġġiħor. Amen. Kulħat jgħid warajja bis qadis. Grazzi li inti tajt ir-rebħa permezz ta' Sidi Ġesu Kristu. Mulej birek il-dawk li għadhom taħt il-ħakma tax-xitan u fil-grazzja tiegħek mulej. Iftħilhom għajnihom. Ħenna li hom mulej qadis. Għaliex ma jafux li huma pupazzi tad-demonju biex jagħmlu r-rieda tiegħu. Bħalma konti blaħjien u ma boloħuma imma mulej inti ġej tal-midneb. U daw kollha li jisimgħu bħalissa. Jekk hemm xi ħadd mulej li qed jirrealizza l-iżbalja, ħajjirċievi l-maħfra tiegħek. Li inti diġà provdejt b'abbundanza. Birku, birika, birikom mulej qadis. Mulej mhux aħna nieħdu għalina imma mulej qadis nitolbuk mulej minn qalbna. Naħfru il-dawk kollha li jattakkawna, jajruna. L-aħna importanti, m'hemmx nagħmel. Għamiltna importanti mulej inti poġġejtna fid-dawl. U l-mulej għalinna, jiena poġġejtkom fuq għolja biex il-pajjiż kollha jarawkom. Alleluja, gloria l-mulej. Thank you, Jesus. We are not going down. We are going up. Everybody say it in Jesus' name. I am going up.
jien ir-ras u mhux id-demb, jien mbirek u mhux misħud, jien maħfur minn dnubieti kollha, jien minn qalbi naħfel lil kull min weġġani għax nifhem li ma jafux x'inhuma jagħmlu mulej. Berikom mulej qaddis, mulej birek il-pulizija, il-korp tal-pulizija, birek il-ġustizzja, il-liġijiet dawk li ħarsu liġijiet u jagħmlu liġijiet, berikom mulej qaddis, birek l-imħalfin u l-ġudikatura kollha mulej qaddis biex issewwa u l-ġustizzja tirrenja mulej għall-glorja tiegħek. Mulej ħanajtu fl-ispirtu biex ikun jaf kull mulej, kull spiritu, kull prinċipat, kull autorità u kull qawa u seta li m'hemm l-ebda seta ikbar minn Ġesu Kristu. U li Ġesu Kristu għal mulej u r-re u sultan fuq Malta u Għawdex. U li Malta u Għawdex hija ta' Ġesu ta' Nazaret. Għal glorja tiegħek missir. Halleluja. Amen. Thank you, Jesus. Għal dawk li intom qed taraw fuq televizjoni, YouTube u Facebook, jalla ħadtu pjaċir, forsi tħaqtu daħka. Halleluja, glorja l-mulej, imma nispera tal-limtu. Li l-maħfra hija vera għal kulħadd, imma tittindem, tididdu lej mulej. Amen. U jiena iva naħfel il-kulħadd. Imma anke kull min irid iduq il-maħfra, jekk ma jendimx jiena nkonfirtlu, ma xorta jintilef. Amen. Halleluja. Jekk hawn xi ħadd minnkom tixtieq tagħti ħajtu lil Ġesu, inti fuq YouTube, Facebook, televiżjoni, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, ejdi talba warajja minn qalbek. Tittemmen li Ġesu Kristu huwa li ben tal-ħaj, li meta għalik fuq is-salib u rxoxta ma' telet jum u li hu mingħajru inti ma tista' tagħmel xejn. Ejdi talba warajja minn qalbek, Missi Qaddis. Grazzi ta' binek Ġesu Kristu. Grazzi tal-li mittalija fuq is-salib. Permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek Ġesu, int salvajtni. Nagħti lilek mulej kull glorja u tifħir. Grazzi li ħfirtli u ħallejtni minnu biti kollha. Grazzi mulej. Il-kull minn weġġani, minn qalbi, imbirikom. Irċivi glorja mulej. Inti kont għani fil-ħnina kbira tiegħek lejja. U jien ukoll nestendi ħnina għal dawk kollha mulej li b'xi mod weġġawni fil-ħajja tiegħi. Mulej ma rridx inkun skjaf, marbut taħt ħadd ieħor, taħt l-influenza ta' ħadd ieħor. Mulej inti ħlistni u Ġesu li tan il-ħelsien jien nibqa' ħieles fih. Nagħti lilek mulej kull tifħir u ringrazzjament minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Il-paċi magħkom aħwan, narawkom nhar is-sibt li ġej u mbagħad il-ħadd filgħodu hawnhekk ġewwa River of Love fis-seba' ta' filgħaxija l-erba' u s-sibt u l-ħadd filgħodu fl-10. U ejjew u waraw kemm hu tajb il-mulej. Ejjew ħajkonna healing service, miracle service. Ejjew ħajkonna hawnhekk il-mulej jopera bil-qawwa bis-supernatural. Jekk inta dak il-ġuħa l-mulej, dan huwa restaurant u għed mill-aħjar jekk mhux l-aħjar restaurant ġewwa Malta u Għawdex. Ix-xef mhuwiex jien, ix-xef huwa Jesus.